Inselmilkom u nilqakom għal din l-attività organizzata mill-Partit Laburista propju fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun. Insellem ukoll lilkom li qegħdin issegwuna minn ġewwa djarkom kemm fuq l-istazzjonijiet One kif ukoll fuq il-paġna ta' Facebook tal-Partit Laburista. U se nagħti mal-ewwel bidu għal din l-attività u għalhekk nistieden lill-deputat parlamentari Manuel Mallija sabiex jagħmel id-diskors tiegħu. Grazzi Brioni, Prem-Ministru, kollegi, ħbieb. Inħossu doverus illi nibda llum fl-ewwel lok biex nirringrazzja lit-tim u tekniċi illi fl-aktar qasir żmien u bl-aktar mod professjonali żarmaw mis-siġġiewi u ramaw hawnhekk u allura nixtieq nuri. Xtaqt nuri dan l-apprezzament tagħna li ħafna drabi in-nies li jkunu backstage ninsuhom. Nixtieq ukoll nifraħ lill-ħabib tiegħi Saftitilus of Tawdex, Monsignor Mario, illi il-biera kif tafu ġi elevat, kardinal, u minn hawnhekk nixtieq nawguralu futur mill-isbaħ. Nixtieq nibda biex nitkellem dwar l-ipokresija tal-Partit Nazzjonalista. Nies, anzi l-lum tista' tgħid klikka ta' nies illi jippruvaw idawru sitwazzjoni u favur tagħhom meta l-midinbir huma stess. U nibda biex nitkellem jien avukat dwar is-saltna tad-dritt. Naħseb qatt ma smajt fuq is-saltna tad-dritt daqs dan l-aħħar snin mill-li smajt meta kont qed nagħmel il-kors ta' avukat fejn qed nistudja s-suġġett. Klikka illi dan is-saltna tad-dritt jawġuh, jispinjawh, iġibuh biex jaqbel dak li jridu jgħidu huma. X'marru jdawru fl-Ewropa dawn in-nies? X'marru jagħmlu fil-Parlament Ewropew dan in-nies? Marru jgħidu li f'Malta m'hawnx saltna tad-dritt. Qalu illi għal Malta l-Avukat Ġenerali jaħtru l-Prim Ministru. Qalu li mħalfin il-Maġistrati jaħtarhom il-Prim Ministru, il-Kummissarju jaħtru il-Prim Ministru. U allura taħt Gvern Laburista il-Prim Ministru dak iż-żmien Joseph Muscat kellu ħafna poteri. Għaru kaza għalu. Dan ma jista' jiġri. Li ma qalux però illi dan huwa kollu wirt. Għaliex taw l-impressjoni lil kulħadd illi kważi kważi da kollu ġi mnieħ aħna waqt li konna fil-gvern qed namministraw. U allura għal dawn in-nies dak li dejjem kien tajjeb għalihom issa taħt Gvern Laburista matux aktar tajjeb u għandna bżonn nbidlu. U fil-fatt dan il-gvern, a differenza ta' amministrazzjoni nazzjonalista li wkoll kellha sejħiet f'25 sena biex tbiddel, anka min-nies fosthom stess u ma tawx każ daw in-nies u baqgħu għaddejjin. Daw l-istess nies, daw l-istess klikka li llum qegħdin jgħidu li kollox għandu bżonn jinbidel. U dawn in-nies u din il-klikka li qed insemmi ma semgħux u ma bidlu xejn. Però dan il-gvern li jisma li lest li jiġġedded, li lest li jbiddel taħt il-Prim Ministru Robert Abela 50 xhur għamel dak li huma m'għamlux f'25 sena. U għalli huwa tara l-ipokresija.
li il-poplu mbarra li se jiġi biex jitfa l-vot tiegħu f'elezzjoni ġenerali, żgur sa jara, porke sija sfaċċata. U għaliex dan għamluh u donnom għadhom ikomplu iridu jagħmluh f'din it-tip ta' politika antikwata. Għaliex daw ħasbu l-klikka ta' Busuttil, il-klikka tal-NGOs li huma xejn għall-ħlief alleati tal-Partit Nazzjonalista. Daw ħasbu illi b'da sekk il-poplu Malti se jgħid ir-reputazzjoni ta' pajjiżi hija ħażina. Mela hawnhekk ma nistax inkompli nappoġġja l-amministrazzjoni Laburista, iżda l-elettorat Malti huwa intelligenti. Il-Maltin u l-Awċin f'elezzjoni wara l-oħra tagħhom tkaxkira wara oħra. U hekk se nerġgħu nagħmlu taħt it-tmexxija li hija tal-Prim Ministru Robert Abela. U nixtieq illi nitkellem anki fuq dak li aħna biddilna llum il-ġurnata. Aħna għaliex ovvjament mhux bħalhom nitfgħu rasna fir-ramel, biddilna l-mod u rajna kif irriformajna bil-mod kif issa jinħatar kummissarju per Prim Imħallef tal-qra titana. Kif aħna samna l-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, għandek l-Avukat Ġenerali u l-Avukat tal-Istat. Sitwazzjoni li kienet hekk għal 20 ta' snin u ħatqat laqqas minn daw il-pampaluni kollegi tiegħi li ħafna minnhom ukoll huma hekk simħalfin illi donhom issa qed jaraw id-dawl imma għal ħafna snin qatt ma fetħu ħalqhom. Dis-sitwazzjoni hekk kienet. U dan it-tiġdid ser ikompli. Għaliex dan huwa gvern l-ewwel ma jġib quddiem għajnejh hija l-ġid ta' pajjiżna, l-isem ta' pajjiżna. U lest li jikkumbatti dak kollu li fil-fatt dawn in-nies għamlu bħala ħsara barra mill-pajjiżna. U nixtieq nitkellem ftit fuq il-COVID. Pandemija li kważi kważi meta tibda tisma' ċerzu il-ħna tal-Partit Nazzjonalista u l-alleati klikka tagħhom. Taħseb illi Robert Abela ġab il-virus għaw Malta, taħseb illi kważi kważi aħna f'vintajniet dal-virus u għadin f'dis situazzjoni għaliex b'ċertu gost in-numru mhux in-numri dawn huwa kollha innuendos illi ovvjament aħna ma twildniex il-biera nifhmuhom. Imma daw kif qatt l-ewwel. Dawn huma nies li jippruvaw dawru sitwazzjoni favur tagħhom meta l-midinbin huma huma u sanuri kif ukoll fil-kwistjoni tal-COVID. Mela ir-reċessjoni li kellna fl-2008 m'għandha l-ebda paragun ma' dik tassa, anka kif il-mod qed tiġi ttakljata. Fl-2008 x'qalulna dan nies? Fl-2008 qalulna isma' aħsel li ħwejġ bil-lejl. L-għoli bil-qalb jisir, għamlu sagrifiċċi, però kellna xi inizjattivi, kellna xi benefiċċi illi fil-fatt il-poplu Malti seta' qed jelevaħ minn dik is-sitwazzjoni ta' reċessjoni. Illum x'għandna? Illum għandna pandemija li evvjettament ġiet fuqna meta dal-pajjiż sitwazzjoni tiegħu ekonomika l-kollna fuqha, surplus l-kollna fuq. U dan il-gvern li kien għaqli, dan il-gvern illi jara l-interessi tal-ħaddiem, jara l-interessi tal-Maltin u Awċin kollha. Mill-ewwel ħareġ biex jaġevola l-ekonomija, jistimula l-ekonomija, jagħti benefiċċji ta' pagi biex in-nies ma jispiċċawx mingħajr xogħol x'differenzawx minn dak li sar mill-Partit Nazzjonalista fl-2008. X'differenza? X'differenza gvern li tħossu ma' ġembek,
gvern li tħossu jgħat miegħek, gvern li tħossu li qed jgħinek, gvern li tħossu li qed jifhem il-pożizzjoni li qed fiha. Milli xi ħadd illi jgħidlek biex il-mara tad-dar tqum f'nofs tal-lejl u taħsel il-ħwejjeġ. X'differenza. Imma għadtilkom ħbieb tiegħi, illi se norikom li anki hawnhekk l-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista, għadtilkom li anki hawnhekk se norikom kif dawn idawru sitwazzjoni favur tagħhom meta l-midin bin huma stess. Daw jafu illi da l-benefiċċji kollha li qed jagħti dan il-gvern qed itihom għax kien belaqal. U għaliex ukoll kellna il-programm ta' investiment illi huma jgħidu il-programm tal-passaporti. Dawn jieħdu attitudni ta' armchair critic. Immaġinhom fis-salott fuq il-putruna, idejhom fuq wara wara ta' rashom, hemmhekk lesti biss biex jikkritikaw, jissuġġerixxu mingħajr ma qas qatt ma jipproponu. U tafx qalilna dal-aħħar hekk taqraw intom li news. Il-Partit Nazzjonalista meta hawnhekk din hija stiża sa Marzu, għallhom le l-gvern għallhom mhux sa Marzu. Għamilha sa Ġunju, ħalli kulħadd ikun jista' jseraħ rasu. Imma hija l-ipokrezija. Fil-waqt li jafu li dan kollu qiegħed isir permezz illi kellna programm, fl-istess mument meta jafu li l-flus u l-maġġor parti qed jiġi minn hemm, qed jerġgħu marru fl-Ewropa biex ikissru dan il-programm. Mhix ipokrezija di ħbib tiegħi. Li fuq naħa waħda tajt sa Ġunju hekk hemm bżonn ġeddet, ħalli serraħ rasek, is-serħan tal-moħħ ta' fejn hu li huma jibdew jiġbdu ħabel mal-poplu Malti, għall-interess tal-poplu Malti mingħajr ma jagħmlu ħsara lill-poplu Malti. Dak huwa s-serħan tal-moħħ. Dak huwa s-serħan tal-moħħ li l-poplu Malti jrid, l-poplu Malti għawx jrid. U allura daw in-nies aħna ngħidulhom jieqfu għamlu din l-ħsara. U se nitkellem fit-tielet lok, tliet affarijiet se nitkellem dwarhom. Il-kwistjoni ta' l-inkjesta pubblika illi fil-fatt għaddejja. Jiena bħala avukat naf illi ma rikkommenta qatt dwar ħaġa li tista' tfisser l-eżitu sakemm ħaġa għadha għaddejja. Aħna ngħidula għadha sub judice, għadha għaddejja. Bla dubju l-assassinju ta' Defni Caruana Galizia ġab turbulanzi kbar dal-pajjiż. Bla dubju, u r-raġunijiet huma ovvji. U wieħed jifhem ukoll il-familjari jridu jaraw sal-aħħar moment biex isibu l-verità jaraw eżattament dak li ġara għax hawnhekk si tratta ta' omhom. U nifhem ukoll anki ċertu ħbieb tal-familjari. Li ma nifhimx però ċertu nies li jirgbu l-karru però għandhom aġenda differenti. Għandhom aġenda li tuha sembjanza li qegħdin jiġġieldu l-istess bħall-familjari. Però dak li jrieħlu jagħmlu huwa differenti. Jiena nifhem ukoll illi f'każ il-qorti u anke quddiem inkjesta inti jista' jkollok avukati illi huma wkoll politiċi. Ma xi ħaġa li ma tistax ma tajtx avukat illi ma jeżerċitax il-professjoni tiegħu għax għandek l-indipendenza tal-professjoni. Però naħseb importanti wkoll għal min imexxi dawn l-inkjesti, dawn il-kawżi, illi jiftakar ukoll illi meta xi ħadd jagħmel domanda biex joħroġ fatt lil xhud, ħafna drabi aħna l-avukati u anke il-buon sens jgħidlek x'inhu l-oġġett tal-prova, x'inhu tipprova b'dik id-domanda. U jiena naħseb li għandhom bżonn isiru ħafna dawn id-domandi. Għaliex inti ma tistax suppost għandek triq jew għandek rikjesta talba li sa twaslek għal di triq u titmur fl-isqajjen kollha tal-madwar. U tibda ma x'relevanza għandi li qed nidħol f'dawn l-isqajjiet, x'rilevanza għandi mhux aħjar nibqa' għal dak li wassugu u jekk ikollok avukati illi ma jagħtux każ dal-prinċipju, allura min qed imexxi jiġbed daqsxejn il-wetnej u
U jgħidilhom isma, x'inhu l-aġġott tal-provaw? U saqna jtalix, għaliex jekk inti għandek inkjesta ixini li għandha perjodu biex tispiċċa, jekk wieħed jibqa' sier hekk. Naħseb l-inkjesta tista' tispiċċa xi ġimgħa jew 15 qabel l-elezzjoni u ma jkollix sorpriżi. Jiġifieri importanti illi hawnhekk ukoll mingħajr ma wieħed jidħol la fl-integrità ta' min qed imexxi, la fl-eżitu li huwa sub judice ta' dak li qed imexxi. Però li ovvjament il-proċedura tkun qed timxi b'mod illi wieħed jirrispekkja li l-materja tkun qed tispiċċa f'qasir żmien u fl-aħjar interess. L-aħħar punt illi xtaqt insemmi fl-10 minuti dedikati lili hija the way forward, il-qudiem. Aħna għandna gvern laburista bi grupp parlamentari b'kabinet maqut taħt tmexxija ta' il-mexxej tagħna Dr. Robert Abela li għandna viżjoni u nafu fejn rridu morru. Nafu fejn rridu nwasslu lil dal-pajjiż. Nafu li għandna pandemija li ovvjament laqtet lid-dinja kollha. Però aħna bl-aħjar mod possibbli u bl-aktar mod professjonali qegħdin aħna nittakiljaw dan il-problema. Irridu neġgħu mmorru għal dak iż-żmien fejn meta din il-pandemija tgħaddi nerġgħu fit-triq tas-suċċess, fit-triq ta' ekonomija bħalma kienet soda. Però nappella mbagħad li naħa l-oħra. Araw l-interess tal-pajjiż. Mhux dak parteġġjan. Il-kap tal-oppożizzjoni ngħidlu tħalli l-ħadd qatt jgħidlek li jekk inti ma timxix kif jixtiequ, int postok mhux hemm. Għaliex dak fil-lingwa tiegħi jissejjaħ rikatt. Jew tagħmel kif ngħidlek jien, jew inkella postok mhux hemm. U allura nappella l-oppożizzjoni li timxi għal din il-linja ta' politika biex dal-pajjiż nerġgħu ntellgħuh kif kien ftit xurilu. Biex dan il-poplu intuh l-aħjar, l-aħjar kwalità ta' ħajja. Illi għalija li jingburi f'dan il-moviment laburista huwa l-Partitu Partit Laburista li jista' jtieħ lill-Maltin u hawn xi kollha. Grazzi. Grazzi hemmhekk lid-Deputat Manuel Mallia u nistedenista sabiex jagħmel l-intervent tiegħu lill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri. Prim Ministru, kollegi, bonġu. Lil-kulħadd. Kemm inkburi li jiena parti mit-tim tal-Prim Ministru Robert Abela. Kemm inkburi li t-tim immexxi mill-Prim Ministru qed iġib id-differenza fil-ħajja tal-familji u tan-negozji. Kemm inkburi li intom qed tibqgħu tagħtuna l-fiduċja biex niddeċiedu u nimxu l-qoddim. Nistqar li huwa tassew privileġġ li l-poplu Malti u Għawċi jafdak biex tirrepreżentah fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Huwa privileġġ li ġib miegħu responsabilità u impenn. Nista' ngħid mingħajr tlaqliq u biċċ imu quddiem li t-tim tagħna dan it-tim ma nesa' qatt minn fejn beda. Ma nesa' qatt li qiegħed hemm għax in-nies urew fiduċja fih. Aħna qegħdin hawn bis-saħħa tagħkom, bis-sosten tagħkom u bis-sapport tagħkom. Qegħdin hawn biex inġibu d-differenza u fuq kollox biex inħallu lil Malta u lil Għawdex aħjar minn dak li sibniha. Però bib tiegħi tul dawn l-aħħar xhur u dal-aħħar ftit snin rajna oppożizzjoni
li flimkien mal-aġenti tagħha, permezz ukoll ngħid jiena tal-merċinarji imqabdin minna, iridu jippruvaw, jirriduċu lil dan il-gvern, lil dan il-gvern għal-wieħed bla saħħa. Gvern li jkun hemm biss hemmhekk għall-isem, gvern li flok jiggverna ikun wieħed li kemm jamministra. Fi kliem ieħor irriduna bħal dak ix-xufier li qiegħed fi driving seat, imma bl-steering, bil-pedala tal-brejk, bil-pedala tal-gass, fidejn u saqajn ħadd ieħor. Fidejn u saqajn ta' dawk li ma ġewx eletti mill-poplu. Ħbib tiegħi, bħala deputat elett mill-poplu tagħna, bħala membru tal-kabinet ta' Robert Abela u bħala ministru ta' dan il-gvern. Jien flimkien ma' sħabi ma ħa neċċettaw qatt dawn il-manuvri il għaliex il-poplu tagħna eleġġiena biex niggvernaw, eleġġiena biex niddeċiedu, eleġġiena biex immexxu dan il-pajjiż li huwa tant għal qalbna. Aħna nibqgħu saqajna mal-art il għaliex burin li bqajna nisemgħu lin-nies daqs li kieku għadha l-ewwel ġurnata ta' dan il-gvern. Ma jfissirx li kollox wartu żgħar. Nifhem li jkun hemm min jgħidlek li jiena għadni nistenna l-għajnuna jew jiena għadni nistenna risposta. Ibqgħu żguri li ser nibqgħu naħdmu biex min jistħoqlu min għandu bżonn l-għajnuna m'aħniex ser indawru wiċċna u l-għajnuna tasal ukoll. Iżda rrid ngħid li meta nħares lura lejn dawn l-aħħar xhur ngħid x'ara x'irnexxielna nagħmlu u ngħid ukoll mhux aħna x'irnexxielna nagħmlu, mhux il-Prim Ministru, mhux sħabi, aħna l-kol bħala pajjiż ara x'għamilna u ara kif aħna mexjin. Is-sitwazzjoni preżenti kulħadd jafha. Din hija sitwazzjoni dinjija u mhux sitwazzjoni tagħna biss. Anzi, dawk li jħarsu lejn l-andament preżenti b'oġġettività jgħidu x'differenza aħna minn pajjiżi ribtana. Araw pajjiżi oħra mhux daqsant il-bogħod fejn in-nies joħorġu fit-toroq sidien ta' ħwienet jipprotestaw għax mhux jirċievu biżejjed għajnuna mingħand il-gvern rispettiv. F'Malta qegħdin inħallsu l-pagi ta' terz tal-ħaddiema fis-settur privat. Salvajna 100,000 impjieg u għadna kemm tajna budget bla preċedent lill-poplu Għawċi u Malti. Ħadd ieħor jissikka ċ-ċinturin, iżda aħna ninċentivaw u nkabbru l-budget. Ħadd ieħor jara kif idaħħal aktar miżuri ta' awsterità u aħna nqasmu ċ-ċekkijiet fid-djar. Ħadd ieħor jolli t-taxxi u aħna nqasmu 100 euro vouchers lil kull individu f'pajjiżna. Ħadd ieħor jimxi minuta, aħna nimxu u bi pjan għal-għada u għal-pidada. U dan kollu il għaliex konna bil-aqal għandna gvern li jaħdem u għandna Prim Ministru li jieħu id-deċiżjonijiet. Tajna miżuri bla preċedent fl-aħħar budget. Ma daħħalniex taxxa waħda. Anzi qed nagħtu tax refund. Żidna il-pensjonijiet, żidna il-children's allowance u se ngħinu lil dawk li sofrew inġustizzji fil-passat. Qed ngħinu lill-familji u ser nerġgħu wkoll inqasmu voucher lil kulħadd. Fl-aħħar budget żidna l-fondi fl-oqsma b'mod partikolari tas-saħħa, l-edukazzjoni u t'għawdex. Għax iva għawdex huwa priorità dal-gvern. F'għawdex qed inkomplu naħdmu sabiex l-Għawċin jaħdmu f'għawdex stess. Iżda anke f'iżmien li qegħdin fih, ipproteġejna anke l-impjiegi eżistenti. Sa Ottubru tliet kwarti tal-Għawċin li sfaw mingħajr impjieg minħabba l-pandemija reġgħu sabu impjieg. U dan kollu mhux b'kombinazzjoni iżda dan sar bl-impenn ta' dan il-gvern. Bajna għaddejjien ukoll bi programmi qawwija ta' infrastruttura u kostruzzjoni ta' toroq, iżda anke bi proġett indispensabbli għal għawdex bħal huwa ċentru sportiv u akwatiku. Dan biex inkomplu wkoll inżidu l-attività u ntejbu il-prodott
turistiku tagħna. Irridu għawdex li jkollu l-aqwa infrastruttura u l-aqwa faċilitajiet. U dan propju jiġdu wkoll dan l-istess budget b'vot kapitali rekord għal gżira għawċija ta' 22 miljun euro. Għaxalina għawdex u l-għawċin huma fuq netta l-agenda ta' dal-gvern bħala ministru ta' għawdex flimkien ma' sħab il-ministri jieċed kull tħadd u jagħmlu x'jagħmlu ħadd ma ħajaqsamna ilha li x'aħna tim wieħed, tim waqgħut wara l-Prim Ministru tagħna. Dan huwa gvern mimli enerġija. Gvern żagħżugħ b'kabinett imżewwaq b'elementi qawwija taż-żgħażagħ u b'numri oħrajn li joffru l-esperjenza. L-impenn tagħna huwa li naħdmu u li nibqgħu nwettqu. Jiddispjaċina però għal kull persuna li sfat vittma ta' din il-pandemija. Jiddispjaċini għas-sidin tal-bars li bħalissa huma magħluqin. Jiddispjaċini għal kull min sofra u għadu jsofri f'din il-pandemija. Però dan mhuwiex gvern li ser jinsa, huwa gvern li taf fejn int miegħu. Jien f'dan rigward inwiedkom ħaġa waħda, kelma waħda, sodha u qawwija, kuraġġ. Kuraġġ għax daqt nħorġu minn dis situazzjoni. Kuraġġ ilha għaliex għandna l-aqwa ħaddiema fis-settur tas-saħħa. Kuraġġ għax għandna Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa li jieħdu d-deċiżjoni ta' kuljum sabiex jissalvagwardjaw is-saħħa ta' kull Malti, ta' kull Għawċi. U naraw mbagħad in-naħa l-oħra. Għandna l-Oppożizzjoni xi kultant ikunu nitfa' gustusi. Mela għandna kalb tal-Oppożizzjoni li ħoloq it-tim tal-COVID-19. Tim li suppost kellu jagħti l-idejat ta' kif ħanimxu tul din il-pandemija. Però beda ħażin mal-ewwel għax dan it-tim waqfu 7 xhur wara li bdiet il-pandemija. Ara minn fejn tridna nieħdu l-lezzjonijiet aħna ta'. L-isbaħ waħda wkoll imbagħad dil-ġimgħa deputat minn tiegħu wkoll qalet li il-vaksin mhux soluzzjoni, jien ma nafx x'inhi s-soluzzjoni huma soluzzjoni mena. Lanqas kienu kapaċi jiddeċiedu waqt li qegħdin issa fl-Oppożizzjoni jaħseb wara għal ħares qatt kienu qegħdin fil-gvern bħalissa. Il-kap tal-Oppożizzjoni wkoll lilu inqas minn xarejn fil-kariga tiegħu u qabel ma kienx membru parlamentari u lanqas kien involu b'mod attiv fil-politika. Għal il-Prim Ministru m'għandux esperjenza. Kif tista' toqgħod fuq kliem ta' partit ta' kap tal-Oppożizzjoni li lanqas biss jaf x'inhu jgħid? Jiena naħseb l-aħjar li Bernard Grett kien issuġġerulu jibqa' jaħseb jibqa' jistudja l-assedju l-kbir, jibqa' jistudja l-gwerer, jibqa' jistudja t-torok, il-kavalleri u jħalli lilna inkomplu immexxu lil dan il-pajjiż il-qudiem. Dan huwa gvern ta' tama u kuraġġ, dan huwa gvern li jisma' jiddeċiedi u jwetta, dan huwa gvern li ħaseb fis-suldati tagħna b'ftehim kollettiv ġdid, dan huwa gvern taż-żgħażagħ li mhux biex jiżhom biss għal xi video ta' TikTok, imma żgħażagħ li qegħdin hawnhekk fil-kabinet parti minn dan il-gvern imexxu l-pajjiż. Dan huwa gvern li qiegħed ukoll mal-anzjani lilhom għandna ministru iffukat fuq il-ħidma tal-anzjani sabiex inkomplu nassiguraw lejxin tagħhom. Dan huwa gvern tal-ħaddiem, gvern tal-familji, gvern taż-żgħir li jagħtihom l-għodda kollha sabiex jibqgħu mexxin il-qoddim. U dan huwa gvern tan-nisa, mhux biss għan-numri illa iżda għaliex aħna verament nemnu fihom. Mela ejja ningħaqdu aktar, ejja nibqgħu wara dan il-gvern, ejja nibqgħu wara l-Partit Laburista, ejja nibqgħu sodi wara l-Prim Ministru Robert Abela, nagħmlu kuraġġ, nibqgħu kburin b'Maltin u Għawċin mexjin il-qoddim. Grazzi. Grazzi hemmhekk lill-Ministru għal-għawdex Clint Camilleri u nistieden issa sabiex jagħmel l-intervent tiegħu lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Grazzi. Grazzi. Grazzi ħbib tiegħi.
Inselmilkom fuq kollox imma ninaqgħad ma' Manuel fit-tislima li għamel lill-Kardinal Mario Grech, inserta ħabib tagħna t-tnejn, però fuq kollox il-Kardinal huwa għawċi gburi pajjiżu li barra minn pajjiżu ftaħar pajjiżna, sinċerament insellimlu u nawguralu fil-ħidma tiegħu. Biex taħdem għal pajjiżek trid tkun tħobbu. Ebda gvern qabilna ma sab sfidi ikbar f'żmien daqshekk qasir. Gburi b'dak li konna kapaċi nagħmlu fl-akbar kriżi ekonomika u soċjali li ħakmet id-dinja. Illum madwar l-Ewropa hawn żmien mill-aktar ibes. Kollha kemm intom, kollha kemm aħna qegħdin insegwu x'qed jiġri madwarna. L-Italja kważi 55,000 mewt. L-Ingilterra 58,000 mewt. Franza 52,000 mewt. L-Ewropa tista' tgħid kullum kien lockdown, kullum kien magħluq. Curfews ma kullim kien, jiġifieri fejn in-nies minn ċertu ħin sa ċertu ħin laqqas biss jistgħu joħorġu għal bżonnijiet l-aktar essenzjali. Kullum kien imsakkar u n-nies maqfula fi djarhom. Spanja, stat emerġenza sa Mejju li ġej. Spanja għandhom dikjarat stat emerġenza sa Mejju li ġej, sa xhur oħra. Tafu kemm hemm nies infettati, kemm kellhom nies infettati? 3 miljun ruħ. Il-Greċja, ngħidlu l-seħibna. Biex toħroġ mid-dar, trid tibgħat SMS l-awtoritajiet. Immaġinaw illum biex ġejnaw, l-għanet biex tiġijaw ma konux jippermettulna biex niġuwaw. Imma biex toħroġ għal bżonnijiet bażiċi, tittibgħat SMS lill-awtoritajiet li ħireġ minn ġewwa darek. Il-Greċja, pass il-bot minna. Sqallija, l-Italja. Il-Ġermanja, qegħdin taraw. Il-każijiet ta' kura intensiva splodew. Splodew il-fuq eluf ta' persuni fil-Ġermanja li jeħtieġu kura intensiva. U jien niġi quddiemkom hawn illum u tafu x'aħbar inġib miegħi. Li għadu kif irnexxilna innaqsu il-qat taħt 3,000 ruħ. L-inqas rata ta' qat minn Marzu li għadda. Minn mindu nidejna il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika f'Ġunju, innaqsu l-qat b'elf u 500 ruħ. Dak li għamilna fil-pandemija. Qed nara l-Silvio x'kemm riproset Silvio, għax kont wieħed minn dawk li bil-ħidma tiegħek stajna nġibu dan is-suċċess. Bil-fors trid tqabbel, għaliex aħna f'dal pajjiż m'aħniex iżolati mill-bqija tad-dinja. Pajjiż fil-bqija tad-dinja. F'Malta l-isptarijiet baqgħu ilaħqu mad-domanda. Ma ġejniex neqsim mit-tagħmir mediku. Għaliex? Mhux f'kombinazzjoni, għax ħsibna fuq li ħsibna. Ir-rata ta' infezzjonijiet baqgħet waħda stabbli. Ma kenni s-sitwazzjoni fejn kif ġara f'kull pajjiż ieħor madwar l-Ewropa fejn kellek infezzjonijiet li bdew jirdupjaw, jitriplaw erba darbiet iżjed f'pajjiżna kellna sitwazzjoni fejn l-infezzjonijiet żammejnihom stabbli. Għal diversi jiem anke f'din il-ġimgħa kellna persuni li fiegħu aktar minn dak li ġew infettati. Dik hija r-realtà. Fuq kollox imma dan is-suċċess kollu għamilni f'kuntest partikolari, differenti minn kull pajjiż ieħor. Ħallejna n-nies jgħixu. Dik id-differenza ewlenija. Ma morniex għall-miżuri li ma ħallewx lin-nies jgħixu. Imma bil-kontra, għamilna l-inqas possibbli biex nibbilanċjaw u rajna li n-nies setgħu jibqgħu jgħixu ħajjithom. In-normalità kemm jista' jkun. Fimna li jekk tmur għal-miżuri aggressivi
Iva, jista' jkollok situazzjoni fejn tnaqqas ir-rata ta' infezzjonijiet. Jozzom ma stabbli. Aħna rnexxinna nagħmlu dan kollu bla ma qtilna li n-nies ġewwa darhom. Dik hija r-realtà. Dik ir-realtà ta' dak li rnexxinna nagħmlu. Kif għamilni ħdan? Bla qal. Jekk kien hemm element li ddistingwina f'dan l-aħħar xhur kien l-aqal. L-aqal u s-sens ta' tmexxija. Il-kuraġġ li tieħu deċiżjonijiet. Semmiha kien din. Rajna, naħa l-oħra x'għamlet. Għamlet COVID action team, tard twist fil-ġurnata, xhur wara li bdiet il-pandemija m'għamluh. Issa ddew ġimgħat u jinsallum għadni l-nistenna x'azzjoni se jieħu dal-action team. Suppost tim tal-azzjoni dan. L-unika azzjoni li ħadu kien li m'għamlu xejn. Xej, smajt intom smajtu xi ħaġa minn dan nies? Xej. Il-kuraġġ fuq kollox, li kellna il-kuraġġ niddeċiedu. Il-perseveranza, x'in il-perseveranza? Li minkejja kollox, li minkejja l-ħafna tfixkilu kellna tfixkil. Meta tħares lura tafu xi tfixkil kellna. Kull ġurnata floksibna oppożizzjoni illi kienet qed tiġbed ħabel magħna, ħabel wieħed magħna, f'direzzjoni waħda fej kulħadd kien jistenna li jekk xejn f'dal moment ninaqdu f'element taqda nazzjonali. Minn floksibna tfixkil biss, tfixkil issa mhux tal-li drajnieh tal-li aktar isaħħaħna. Isaħħaħna frieda li mmexxu l-dan il-pajjiż il-qudiem u gburi iva, gburi b'dak li għamilna f'dal aħħar xhur. Gburi li xar ieħor se nibdew it-triq. Xar ieħor nibdew it-triq lura lejn normalità sħiħa. Se nibdewha bis-saħħa tagħkom iżda, bis-saħħa ta' kemm intom kontu sodi li tobdu r-regolamenti. Bis-saħħa ta' kemm kull wieħed u waħda minnkom ħasbu f'ħadd ieħor, ħasbu fl-anzjani tagħna, ħasbu fil-persuni vulnerabbli. Ma ħsibniex fit-termini tal-jien imma fit-termini tal-aħna. Il-vulnerabbli tagħna. Dak dawk li sofrew mewt fil-familja. Li konna solidali magħhom. Ta' żgur li nħoss għal kull persuna illi tilfet familjari tagħha, għal kull familja li kellha xi ħadd mill-familja tagħha li ġie nieqes. B'mewt waħda, waħda, kont ukoll inkun diżappuntat, kont ukoll inkun imdejjaq. Kien ukolli sens ta' niket. Imma mill-banda l-oħra gburi li għamilna dak kollu li stajna biex żammejna s-saħħa tal-Maltin u l-Awċin kollha fuq quddiem. Issa fadal l-aħħar sforz. L-aħħar sforz li rridu nagħmluh flimkien. Fadal xahar ħbib tiegħi. Tafu kemm huwa viċin il-mument li nibdew it-triq lura lejn normalità. Xahar. Lejn l-aħħar ta' Diċembru bidu ta' Jannar nibdew din it-triq tant importanti għal pajjiżna. Se nibdewha b'vantaġġ kbir. B'vantaġġ ta' pajjiż, b'saħħtu u li baqa' fuq saqajh. Dik settina vantaġġ enormi. Bħal telliqa. Telliqa tal-karozzi, u ħafna minna dilettanti tal-motorsports, u għawek ngħidilhom li ma nsejnihomx id-dilettanti tal-motorsports. Li se nitilqu in pole position sejtina vantaġġ kbir. U kif stajna nitilqu in pole position? Għaliex rajna? Li nkunu minn tal-ewwel li jkollna l-vaċċin. Minn tal-ewwel. Mhux nistennew wara pajjiżi oħra biex ikollna l-vaċċin, minn tal-ewwel. Rajna li jkollna biżejjed dożi tal-vaċċin għal popolazzjoni kollha għal kulħadd. L-għażla lambat se tkun tan-nies jekk tieħux jew le l-vaċċin, l-appell tiegħi diġà għamiltu, ċara l-pożizzjoni x'għandha tkun. Imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar hija r-responsabbiltà tan-nies li se tiddeċiedi għal kull individwu jekk għandu xieħu l-vaċċin, m'għandu xieħu l-vaċċin u l-appell tiegħi jibqa' biex hawn ukoll naħsbu fit-terminu tal-aħna u mhux tal-jiena. L-aħna u mhux il-jiena. Ħadd ieħor iżda għalilna dil-ġimgħa kultant jiena nibda nisma'
U nibda ngħid imma tnisma' li n-nifsi sew li l-vaċċin mhux is-soluzzjoni. Kieku xi ħadd li forsi m'għandux għarfien mediku ngħid imma forsi. Imma inserta tabiba, deputat ewlenija tal-Partit Nazzjonalista, membru f'dal-election team, di l-azzjoni li tagħna l-election team li qalilna. Li ħareġ position statement, araw kemm hu perikolus ta' li jgħidilna li l-vaċċin mhuwiex soluzzjoni. Mela għandek laqda dinjija tas-saħħa tagħmel il-pożizzjoni ċara ħafna tagħha. L-esperti mediċi madwar id-dinja kollha jgħidulna dwar l-importanza tal-vaċċin. U l-messaġġ żbaljat li tibgħat lill-poplu tagħna li tgħidilhom li l-vaċċin mhux is-soluzzjoni. Waraw ħbib tiegħi, x'messaġġ sottili hemmhekk minn taħt qiegħed jintbagħat. Messaġġ ċar. Messaġġ qed jgħidulhom in-nies minn taħt. Meta inti qed tgħid li l-vaċċin mhux soluzzjoni, x'messaġġ qed tibgħatlu l-poplu? Inħalli għalikom biex twiġbuha din id-domanda u nsaqsi lil għala jiena. Għala dan il-messaġġ. Insaqsi iżda wkoll. Kieku hi kienet Ministru tas-Saħħa f'dan il-moment, x'kienet tagħmel? Kienet ħallina bla vaċċin. Għax jekk ma temminx fil-vaċċin, huwa minn hawn lid-dinja li kieku kienet fil-poter bħala Ministru tas-Saħħa, ma kienet seġġib il-vaċċin lej pajjiżna. Dawk li jippretendu li jmexxu l-dan il-pajjiż. Immaġinaw ħbib tiegħi li kieku dan nies illum kienu qed imexxu lil pajjiżna f'moment fejn li għamilna żball konna nkunu bħal bqija tal-Ewropa. Immaġinaw x'kien jiġri. Għaliex? Għaliex qed joħorġu b'din narrattiva? U ħarsu noħodkom lura ftit xurilu lej Marzu li għadda, April waraw in-narrattiva ta' kienax kienet. Illum jippruvaw jibdluha, imma nafu x'jemmnu, għalihom il-lockdown is-soluzzjoni li jsakru li n-nies ġewwa darhom. Dik is-soluzzjoni li dejjem emnu fiha. Aħna ħdimna b'mod differenti. U żmien tagħna raġun u se jibqa' jtina raġun. Is-soluzzjoni għalihom li jżommu l-ħwienet magħluqa, li jżommu n-nies imsakra ġewwa darhom. Kważi kważi llum taf x'ngħid li m'għandhom soluzzjoni. Li m'għandhomx li għadhom lanqas fehmu r-realtà ta' dak li qed jiġri madwar id-dinja. L-importanza li żomm tal-bilanċ delikat bej il-protezzjoni tal-ħajjiet u l-protezzjoni tal-impjiegi. Il-bilanċ bej the lives and livelihoods. Dak għadu qas fehmuh. Tantu hekk li kellhom deputati ieħor ewlieni li ħareġ bit-teorija li qal dal-bilanċ. Meta l-gvern jitkellem dwar l-importanza ta' dal-bilanċ, għalil net jgħid ħmerija l-gvern. Daqstan ta' għadhom qaset jifmu il-basics ta' kif kellek u għandek tmexxi f'momentant importanti. Però għalihom faċli drajni għassa di l-istil ta' politika li maqdru imaqdru dak kollu li jsir u li oskuraw l-nies li jippruvaw iħamġu l-nies. Bħalli kieku il-politika l-lum ta' pajjiż Ewropew u modern fis-sen 2020 tagħmilha billi tħammeġ lin-nies. Dalgħodu tbissim, tqom tbissima. Rajt artiklu fil-gazzetta tagħhom u kkritikawni jew attakkawni għaliex kont f'restorant ma' Marte Sportelli. Issa jiena id-domanda tiegħi kieku jien flok il-kap tal-Oppożizzjoni nsaqsili lil nifsi. Kif persuna ta' kalibru u stoffa bħal Marte Sportelli ħasset li ma kienx kom diżjed fil-grupp parlamentari u telqithom? Dik id-domanda li nagħmel. Mela toħodha bi kbira għax dan il-gvern jiltaqa' mal-komunità tan-negozju, da żgur li niltaqgħu. Da żgur li nibqgħu nkunu spalla magħhom sal-aħħar. Mela nifraħ għax ikollna xi ġurnata brata għolja ta' infezzjonijiet dan hekk qed jagħmlu. Innutaw, tiġi ġurnata fejn ikollna rata numru qoli ta' infezzjonijiet u jkollok min jibda jorok idejh. Surreali da kollu.
Kieku ma tara xiġri u d-dimajnek, ma temnux. Imma mbagħad jekk ikolna ġurnata brata ta' infezzjonijiet, ħaf ninqas minn dik ta' nisli fiqu, skiet. Ma tisma' xej. Ma tisma' xej. In-nisli fiqu jaħbuh in-numru ta' nisli fiqu. Ma jsemmuhx. Għaliex? Biex ibeżżaw in-nies. Biex idaħlu swit il-qalb lin-nies. Aħna bil-kontra aħna ndaħlu tama u kuraġġ. Imma n-nies mhumiex se jinsew u dak kollu qed jinnutawh. Qed jinnutaw ukoll kif għandek oppożizzjoni li qed tippolitiċizza l-COVID f'mument fejn suppost qed nimxu baqda nazzjonali. Għalulna, għaltilna l-istess deputat tal-election team illi se jkollna 40,000 doża ta' vaċċin biss. Hekk il-messaġġ li bagħtu tal-ewwel nett. Lejtilhom illi qabel tagħmel statement perikolus hekk. U x'inhu dan l-statement perikolus li qed jibgħatu messaġġ lin-nies li mhux se jkun hawn doża, dożi biżejjed ta' vaċċin. Li se jkollok min se jkollu dritt jieħu l-vaċċin u min le. Dak il-messaġġ għal darba oħra minn taħt li qed jgħaddu, li se jkollok minnu privileġġat li jista' jieħdu u minn se jibqa' ma jistax jieħu l-vaċċin. Jien taf xi weġiba li t-tabiba degwara ngħidilha. Illi mal-ewwel konsenja biss se jkollna aktar dożi milli semmiti. Li se jkollna dożi għal popolazzjoni kollha u iżjed biex nistgħu anke nagħtu donazzjonijiet lil pajjiżi oħra. Minn produttur wieħed biss se jkollna biżejja tal-popolazzjoni kollha ta' pajjiżna kollha. Ħsibna wkoll biex ikollna faċilitajiet biex inżommu l-vaċċin fit-temperatura l-korretta u l-għada li jasal il-vaċċin f'Malta se nibdew il-laqmu n-nies. Dik id-differenza bejn min imaqdar għal min imexxi, bejn min imaqdar u min jaġixxi. Wieħed mill-akbar dispjaċiri li kelli s'issa kien dak li semma Clint, l-eluq tal-bars u l-każini. Deċiżjoni li verament ħadtha b'swiet il-qalb. Wara kull bar hemm familja li qed taqla l-għajxin tagħha b'mod onest, il-ħobża ta' kuljum tagħha b'mod onest u li qed tgħajjex familja. Li għaf is-selfet biex se qed tinvesti. Li għaf dak huwa l-uniku investiment li għandha f'ħajjitha, li għaf qed tħaddem u minn hemmhekk qed jgħixu familji oħra li titħallas il-kera. Imma ma kellix għażla. Nhar it-tnejn li għadda sbaħna Mater Dei flimkien ma' Chris Fenn. Iltqajna ma' numru ta' konsulenti fejn kellna laqa li kienet vera importanti bħala parti mill-mod ta' kif tkun qed timxi l-istrateġija tawna snapshot tajjeb tas-sitwazzjoni kif inhi u il-messaġġ ċar tagħhom kien qegħdin inleħqu imma ma tistgħux iżidulna żjed pressjonijiet. Dak kien messaġġ li smajneh mill-ewwel anke meta ġejna biex nieħdu d-deċiżjoni jekk nestendux l-eluq tal-bars u l-każini b'xahar ieħor, jiġifieri sal-aħħar tas-sena. Lanqas kien jagħmel sens li nissugraw li mpoġġu żjed nies fi kwarantina għaliex hemmhekk għandek l-impatt fuq min iħaddem li iktar ma qiegħed tpoġġi nies fi kwarantina, iktar għandek pressjonijiet fuq min qiegħed iħaddem, fuq l-industrija ta' pajjiżna. Imma naturalment id-domanda tnej stess ġiet jew it-tlieta minn diversi sidien ta' każini u bars, imma tortana dan li ġara aħna li għamilna u r-risposta hija le. Mhuwiex tortakom, manzi mandkom ebda tort. Xejn. Huwa minnu wkoll illi minn għandu bar u każin qed jerfa' pejs ikbar minn ħadd ieħor. Dik hija r-realtà li ma nistgħux naħarbu minnha. Li se ngħidilhom iżda llum huwa li se nibqgħu inwiżnuhom. Li l-kull minn għandu bar, li l-kull minn għandu każin se nibqgħu inwiżnuhom.
għadni kif tajt direzzjoni biex dawk il-bars u kazini li jenalqu fil-bidu ta' novembru, b'avviż legali li daħal fil-bidu ta' novembru, li fetħu wara marzu li allura ma kinux qed jirċievu il-weight supplement, issa se jibdew jieħdu kollu ma l-weight supplement. Mhux biss mill-lum, imma b'effett mill-bidu ta' novembru, ġifieri se morru blura l-weight supplement joħduh ukoll mill-bidu ta' novembru. Għaliex aħna solidali ma' tbatijiet li għaddejjin minnhom. Mhux bil-paroli imma bil-fatti. Dik id-differenza. X'għamilna f'dal-aħħar xhur? Kultant inħossni ili Prim Ministru għal snin mhux għal xhur. Tant għaddejna minn affarijiet, tant tallimna f'esperjenzi li għaddejna minnhom, illi tgħid verament kważi kważi, illi dak kollu li għaddejna minnu partikolarment minn Marzu li għadda jgħalmek kull aspett mhux ta' kif jaħdem gvern dak. Nemmen li tal-limni kollu, ma kif jaħdem gvern f'emerġenza, f'pandemija. Kif zammejna nsaqsi li l-nifsi, kif zammejna, kif innexxielna, meta nħares li l-Greċja, l-Italja, l-Ingilterra, Franza, l-Lussemburgu, kullimkien il-Belġu, inħares li l-Europa kollha. Il-ġimgħa d-dieħla għandna, ġimgħa ta' wara għandna laqgħa mal-mexxej Ewropej fi Brussell, insaqsi ma kif innexxielna. Ikollna riżultat daqshekk differenti, daqshekk aħjar minn kull minn hawn madwarna. Ħarsu lej in-nofsinhar tagħna mil-Libja, inħarsu lej il-fuq tagħna, il-ġnub, u taraw li f'pajjiżna konsistentement kellna dawn ir-riżultati tajbin. Kif? Għaliex flok sakkarna in-nies ġewwa djarhom, flok tfajna l-kulħadd f'lockdown, salvajna 100,000 impjiet. U biex ma morniex fit-triq il-ħafifa tal-lockdown, kienet tkun it-triq il-ħafifa. Ftakru kemm kellna pressjonijiet f'Marzu, f'April. Mhux illum, illum. Iktar komdi fid-deċiżjonijiet għax għandna xorta esperjenza. Ma ftakru f'Marzu, ftakru f'April kemm kellna pressures, mhux biss mill-oppożizzjoni. Minn entitajiet oħrajn. Morru lockdown, tliet ġimgħat, infakkarkom. Nagħmlu lockdown ta' tliet ġimgħat u mbagħad naraw kienu jgħidulna. Kont naf li dik kienet deċiżjoni li kienet se tkun ħażina. Li ma konniex nirkupraw minnha. Konna nkissru s-saħħa mentali tan-nies. U flok kissirna s-saħħa mentali tan-nies. Ħdimna bil-kontra, x'għamilna? Tajna 2700 miljon fajnuna fl-ekonomija tagħna. L-akbar sosten finanzjarju li qatta l-gvern liċ-ċittadini tagħna. U mela tħalli n-nies jerfgħu l-pisuma. Fl-2008 fl-2009 hekk għamlu. Kien hemm kriżi farka ħdej dik tal-lum. L-ewlet kienet ekonomika biss, ma kienx hemm kriżi ta' saħħa. Immaġinaw illum għandek kwistjoni ta' saħħa, kriżi ta' saħħa, ma' kriżi ekonomika, ma' qawdin ġo xulxin. Kriżi ta' saħħa li d-dinja qatt marat bħala. U laqqas dik ekonomika. Farka dik tal-2008 u l-2009 ħdej illum. X'għamlu? Tefgħu kollox fuq in-nies. Is-salib, is-salib qalu lin-nies biex iġorru huma. Aħna rfajna aħna. Dik id-differenza. X'għamilna f'nofs pandemija? Budget bla taxxi. L-aqwa budget li qatt sar minn dan il-gvern. Budget li qassam ħafna u ma ħalura xejn. F'nofs pandemija. Ħallejna wkoll riserva. Sa minn Marzu, fimna. Illi din kienet telliqa li se tkun sprint imma li se tkun tkun maratona. Iż-żmien tagħna raġun li din ġiet maratona. U għalhekk li rajna li jkollna riservi biżejjed mhux li naslu minn Marzu sa Ġunju. Jew minn Ġunju sa Novembru? Le. Li naslu sa kemm hemm bżonn, sa kemm naraw li n-negozji kollha f'pajjiżna jerġgħu jirpiljaw. Ikunx Marzu li ġej, ikunx li lim minn Marzu li ġej. Il-kriterju se jkun biex naqtaw il-weight supplement li naraw li l-impjiegi f'pajjiżna
hemm is-serħan il-moħħ dwarhom lin-negozji tagħna up and running mill-ġdid kollha kemm huma kollha. Ma rrid inħalli l-ħadd jaqa'. U għalhekk riħsibna fir-riserva għax magħna ta' fejqiet. Ta' fejqiet ma' dan il-gvern. U x'għamilni żjed? Waqt pandemija, tinsewx. Irna xxielna inġibu isem tajjeb mill-ġdid għall-pajjiżna barra minn xtutna. 50 xhur ħdimna u ħdimna u ħdimna ħbib tiegħi fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u rnexxielna. Ninsabu fi triq illum li ngħaddu mill-manival. Rajna, dil-ġimgħa kif ħadem il-korp tal-Pulizija li minn hawn inselmilhom tad-dedikazzjoni tagħhom. Kemm jien kuntent nara l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna jerġgħu jingranaw u jaħdmu mill-ġdid, jaħdmu, jaħdmu, jaħdmu. Ħidma li qed tagħti riżultati, riżultati li qed jagħtu l-frott. Dak irridu aħna pajjiż fejn għandek l-ekonomija mixja l quddiem nies li qed igawdu mill-impjieg tagħhom, istituzzjonijiet li qegħdin jaħdmu, pajjiż f'normalità. Armata serja attrezzata f'dak kollu li għandha bżonn CPD l-istess, ftehim kollettiv wieħed wara l-ieħor biex ninċentivaw il-forzi tal-ordni tagħna, dak kollu għamilnieh f'momenti ta' tant pressjoni aħseb wara x'kapaċi nagħmlu issa li l-pandemija nistgħu nibdew nitkellmu li se titħalla warajna. Rati li qed jaħdmu prim imħallef l-Iskossja kultura ta' tkaxkir ta' saqajn ta' snin twal Manuel mis ftit miegħu dal-punt. U nixtieq nirrakkuntalkom episodju żgħir kif kienu jaħdmu. Il-qrati tagħna ftit snin ilu. Anzi kif il-Prim Ministru kien juża jew jabbuża mill-prerogattiva tiegħu li jaħtar imħalfin. Tafu x'kienu jagħmlu dawk lillum, dak lillum. Qegħdin jgħidu li dan hu gvern li jabbuża mill-poter, li Prim Ministru li jabbuża mill-poter. Taf x'kienu jagħmlu? Meta inti kont tkun f'relazzjoni mhux fi żwieġ, ma kinux jaħtruk imħallef, kienu jumiljawk. Kont tkun maġistrat, kien jibgħat għalik il-Prim Ministru. U jumiljak qudiemu jgħidlek jien mhux se nagħmlek imħallef. Għax int qiegħed f'relazzjoni, ara taħsbu li qedna seġera. Għax dawn huma fatti li ma jmerihom ħadd. U min jaf kif kienu jaħdmu l-qrati tagħna jifhem għal xi xi tnejt. Min illum qed jgħid li dan huwa gvern li jabbuża mill-poter, infakru x'kien jiġri snin ilu. Daw realtajiet surreali min illum irid jitkellem fuq drittijiet ċivili u jipprova juri li hu xi champion ta' drittijiet ċivili. Dak li vvutaw kontra d-divorzju, dawk li kienu frontliners kontra l-introduzzjoni ta' divorzju f'pajjiżna. Immaġina fejn tista' tasal iżjed li inti tgħid Prim Ministru jgħid li ma tistax tkun imħallef għax qiegħed f'relazzjoni. U dan nies ma nbidlux għax huma l-istess nies illum li rreġgħu ħaddu riedni tal-Partit Nazzjonalista f'idejhom. F'nofs pandemija laqqas waqafna naħdmu fuq l-immigrazzjoni. Qegħdin taraw mhux ħa nitkellem fuq l-immigrazzjoni, tafu intom. Ir-riżultati x'inhuma? Rajna kif irnexxielna nrażnu il-waqfa tal-waslijiet. Minn dumorna l-Libja f'nofs pandemija hemm kienet il-linja id-data li bidlet kollox. Dik il-ġurnata fejn morna l-Libja u araw dakinhar, ġurnata kruċjali għal dal-pajjiż noħodkom lura għal dik il-ġurnata. X'kellna? Pandemija ġdida f'pajjiżna waslet immigranti ġejjin minn kull imkien, ma nafux kemm hemm nies infettati fuqhom, pressure fuq iċ-ċentri fuq iċ-ċentri fejn jinżammu l-immigranti f'pajjiżna waslet eċiren, mux eċiren, mijiet kienet ikolna, waslit, kellna bizbis f'Jannar, immaġinaw, Jannar u frar, ix-xhur fej solitament ma jaslux immigranti ħabbal mal-temp. Xarej ta' waslit rekord kellna f'pajjiżna, ħadna d-deċiżjoni f'nofs pandemija, il-Libja blinwiet la tafux bil-Covid jew bil-ġliet jew bħaġa oħra, u morna hemmhekk. Tafu li anka dak kienha, imma xi tfixkil kellna. Biex ġejna lura, biex ġejna lura. Għax mhux se toqogħdu kwarantina, u għax is-supretendent tas-saħħa eżentatkom ma missix eżentatkom, u għax ma lbistux il-maskla, u għax ħadtu bidej il-Prim Ministru Libjan,
Jiġifieri mornem dakinhar ġurnata lill-ħidma li ma sarix dik il-ġurnata infuru konna bl-immigranti das-sajf. Infuru 800,000 ruħ iridu jitilqu mil-Libja ġejjin lejn Malta u Lampedusa. Dak kellna dakinhar. U mornem u minn dakinhar il-ħidma rajtuha bajnejkom u missejtuha bidejkom. Dil-ġimgħa kellna grupp ieħor ta' immigranti mhux li waslu Malta, li ġew rilokati lejn il-Ġermanja, li kienu Malta u ġew rilokati lejn il-Ġermanja. Nsellimlek Bajrin tal-ħidma kbira tiegħek għandna aktar rilokazzjonijiet li huma ġejjin lejn pajjiżi membri oħrajn fl-Unjoni Ewropea, però l-politika tagħna hemmhekk se tibqa' waħda li twaqqaf il-waslijiet. Dak hija soluzzjoni, hija ċara issa daqs il-kristall x'inhi s-soluzzjoni se nibqgħu naħdmu biex inwaqfu il-waslijiet. Ħadd pjaċir ukoll dil-ġimgħa bil-ħatra ta' Alison Bezzina bħala kummissarju għall-ħarsien tal-annimali li għalija kienet kariga ħatra li kellha tliet messaġġi ċentrali. L-ewwel wieħed illi għandna l-qalbna l-ħarsien tal-annimali. It-tieni illi nemnu li n-nisa għandu jkollhom ruoli kruċjali ta' tmexxija f'pajjiżna. It-tielet, forsi l-aktar importanti minn dawn it-tlieta, li int minn int ġej minn fejn ġej jekk int kapaċi ma' dan il-gvern timxi l quddiem. Awguri Alison u nħares il quddiem li naħdmu flimkien gburi bil-ħatra tiegħek. Dil-ġimgħa rajna wkoll li bdew jitqiedu 14,300 pjanta minn madwar 27,000 pjanta li se jitqiedu fil-Marsa il-Hamrun Bypass, hemmhekk qed nitkellmu dwar ġnien vertikali ta' tul ta' tliet grounds tal-futbol. Qed inħares il quddiem lejn li nkomplu npoġġu l-ambjent fuq quddiem net ta' pajjiżna, t-tisbieħ tal-pajjiż fuq quddiem net l-indafa. Tant importanti fadal fejn naħdmu fuq l-indafa. Għamilna għadni minn is-sodisfatt. Hemmhekk fadal fejn naħdmu, għandna bżonn sforz kollettiv, ejja ħa naħdmu flimkien ħalli jkollna pajjiż nadif li tant jagħmilna kbur imbieħ. Ħbib tiegħi, tkellimna dwar sforz tal-aħħar. Fil-bidu ta' Jannar, tafu kemm din bot mill-bidu ta' Jannar, xahar ħames ġimgħat il-mod. Il-moment li lna nitolbu għalih tul dawn l-aħħar xhur dejjem qiegħed joqrob. Il-buon sens iżda jgħidilna li f'Jannar ma ħniex se nkunu kapaċi naħu restrizzjonijiet kollha. Laqqas se nkunu morna għal normalità sħiħa. Jekk ngħidilkom hekk, inkun qed nagħti aspettattiva falsa. U mhux biħsibni ma nkunx onest magħkom. Iżda f'Jannar se tibda t-triq lura l-normalità. Nistgħu nibdewha pajjiż li qiegħed b'saħħtu. Narġa' nħares lejn it-tellieqa. Se nitilqu fuq quddiem. Fuq quddiem nett. Sa Marzu irrid nara li l-ekonomija tagħna tkun irpiljat sew. Sa Mejju irrid nara li nkunu business as usual. Sa Mejju. U f'Mejju nitkellmu dwar il-Covid bħala xi ħaġa tal-passat. Irrid li Malta u għawdex tagħna jkunu l-ewwel li jirkupraw u se nkunu l-ewwel, se nkunu l-ewwel pajjiż li nirkupraw. U nistgħu nkunu l-ewwel. Din mhix xewqa se nwettquha li nkunu l-ewwel pajjiż li nirkupraw. Ħejjejna lill-pajjiż u preparati għal dan il-moment. Se nisbħu b'Jannar bil-vaċċin f'idejna. Se nisbħu b'Jannar b'50 miljun euro vouchers x'inqasmu u x'jintefqu ant in-negozji tagħna, ant il-bars, ant il-restorants ta' pajjiżna, stabbilimenti oħrajn. Hekk se nibdew b'Jannar vaċċin f'idejna, ħsibna s-saħħa bil-vouchers f'idejn in-nies biex jonfquhom fl-ekonomija tagħna, saħħa, ekonomija, il-well-being tan-nies, il-benesseri tan-nies.
Mux b'kombinazzjoni għamilna ministeru għal-well-being ta' n-nies, għax nemnu fih, nemnu fil-benesseri ta' n-nies. Irrid sajf f'turizmu mill-aqwa. Dak li qed inħarsu lejh bħala gvern. B'attività ekonomika għaddejja in full swing. Irrid nara n-nies isifru. Irrid nara l-investiment dirett barrani ikompli ġej lejn xtubna. Irrid nara ristoranti u bars imfawrin bin-nies. Irrid li l-anzjani tagħna jerġgħu jibdew jiltaqgħu mulidhom u man-nepotijiet u mal-pronepotijiet mill-ġdid mingħajr inkwiet għal saħħithom. Irrid fuq kollox Malta għawdex kif dejjem nafuhom. Immexxija mill-moviment tal-ħaddiema u ta' min iħaddem. Tbib tiegħi hija ħalli nimxu flimkien il-qudiem f'pajjiż fejn l-ugwaljanza bejn il-ġeneri tiddistingwina. Repubblika immexxija b'ġustizzja. Fejn lejra u l-mibeda m'għandhomx post. Fejn l-opportunità ekonomika s-saltan. Fejn l-edukazzjoni u sports jiffurmaw liċ-ċittadini tagħna. Pajjiż bl-aqwa infrastruttura, pajjiż fejn l-ambjent jitgawda llum u minn ġenerazzjonijiet futuri. Il-proġett ta' moviment miftuħ għal kulħadd li hu kburi b'dak li wettaq. Iva kburi ħafna b'dak li rnexxilna wettqu. Flimkien bħala poplu wieħed. Konvint li sejrin noħorġu b'saħħitna fi żmien qasir minn dan il-mument ta' sfida li ninsabu fih. Għalhekk nemmen iva li wara dil-pandemija se niksbu aktar suċċessi. Ma' qudien brieda waħda. Studenti, żgħażagħ, ħaddiema, pensjonanti, self-employed, min iħaddem flimkien pajjiż wieħed li għandu għal qalbu lil Malta u għawdex, lil Lawċin u lil Maltin. Għalhekk iva ħbib tiegħi nistgħu nħarsu lil hinn mill-pandemija lej futur mill-aqwa għal pajjiżna. Għalhekk Lawċin u Maltin b'saħħitna l-qudiem. Grazzi għammek lill-Prim Ministru Dr. Robert Abela ta' dak id-diskors bekk aħna wasalna fit-tmiem ta' din l-attività politika. Grazzi lilkom li jiena qattu hawnhekk magħna fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamru kif ukoll lilkom li segwejtuna minn ġewwa djarkom. Aħna nerġgħu nkunu magħkom il-ġimgħa d-dieħla b'attività oħra sa dan it-tant nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata t-tajba. Grazzi.